Il-President ta' Nature Trust Malta, Vince Attard, waqt intervista fil-programm Net Live ma' Robert Cremona u Amy Borg, tkellem dwar l-importanza biex kemm jista' jkun malajr f'pajjiżna jkollna strateġija serja għall-ambjent. Semmejniha ħafna mal-meeting li kellna ma' Dr. Derija. Fil-fatt naħseb li wasal iż-żmien li nagħmlu long-term strategies. Sfortunatament ta' Malta l-istrateġiji jsiru b'bażi jew ta' 5 snin ta' crisis management fl-opinjoni tiegħi. U ma narawx il-long term se tkun is-soluzzjoni. Allura aħna ħafna drabi meta ma nagħmlux daw il-long term solutions nispiċċaw li dejjem qed nolqtu problema ġdida u rridu naw kif se nsolvuha malaj għaliex inkella ħadd effettwana. Iżda minkejja dan il-Prim Ministru Muscat jibqa' jinsisti li m'għandniex nippjanaw għall-futur. Jien assolutament ma naqbilx mat-tip ta' pjanar illi jipprova ibassar illum dak li ħajkunu l-bżonnijiet ta' uliet u liedi 25 sena oħra. Kontrast Vince Attard saħaq dwar l-importanza li l-politiċi jindirizzaw dan il-bżonn ta' pjan għal pajjiżna. Naħseb li wasal iż-żmien li anki il-politiċi tagħna jibdew jaraw dan long term strategy tal-iskart kif inti li huwa waħda mill-ikbar problemi, trasport pereżempju. Hawnhekk pereżempju nsemmi rajt qed imwessaw it-toroq imma dina fejn ħadd wassalna 5 snin oħra ħanarġgħu jkollna traffiku mwaħħal. Jiġifieri naħseb wasal iż-żmien li bħala pajjiż jekk aħna pajjiż serju rridu verament nindirizzaw l-ekonomija biex kompli tikber rridu naraw ukoll il-fatturi oħra li joħduna 20-30 sena oħra mhux nibqgħu ngħidu issa 5 snin oħra ma nkunux hawn aħna issa jaraw kif se tissolva min ikun hemm. Din kienet l-aħħar minn sensiela ta' kritika li qed issir lill-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħarsien tal-ambjent. Gvern li falla għax m'għandux pjan lanqas dwar dan is-settur minkejja ħafna wedid sbieħ li kien għamel.